Żgħira iżda importanti bi prospetti ekonomiċi eċċellenti. Hekk jiddeskrivi lil Malta fi ftit kliem rapport dwar il-pajjiżi tal-Mediterran, ikkummissjonat minn organizzazzjoni privata fi Brussell bl-isem ta' Litis Advisory. Din l-organizzazzjoni tanalizza fid-dettall dak li jkun qed iseħħ fil-pajjiżi tal-Mediterran, mhux biss dawk Ewropej iżda anke Afrikani. Il-ħsieb dwar pajjiżna jikkonferma dak ta' aġenziji oħra li fl-aħħar ġimgħat diġà taw fema pożittiva dwar Malta, fosthom Standard & Poor's u l-Fond Monetarju Internazzjonali. Bħal f'bosta rapporti oħra jispikka r-riżultat ekonomiku li qed jikseb pajjiżna u filwaqt li r-rapport jgħid li l-ekonomija tagħna hija fost l-iżgħar fiż-żona euro, fisser kif hija ekonomija sinjura u miftuħa b'setturi diversifikati. L-ekonomija qelbet il-kriżi finanzjarja tajjeb ħafna. Għandna sistema finanzjarja b'saħħitha u id-dejn tal-gvern imqabbel mal-prodott domestiku gross huwa baxx, jgħid ir-rapport. Ir-rapport ifisser kif it-tkabbir ekonomiku ta' Malta huwa mnebbaħ mill-investiment u l-konsum privat. L-esperti jinnotaw kif il-qatt żdied wara l-2008, iżda llum huwa f'livelli baxxi. Dan fl-istess ħin li l-inflazzjoni naqset għaliex il-gvern irreveda t-tariffi tal-enerġija għall-familji. Xi ħaġa li eventwalment tagħmel ukoll għan-negozji. Negozji li qed jaraw is-sentiment tagħhom dwar l-ekonomija Maltija u l-qagħda tagħhom titjieb. Xi ħaġa li hija instigata wkoll mill-fatt li l-faċilità biex wieħed jagħmel in-negozju ma' pajjiżna rat bidla sinifikanti fl-aħħar snin. Fil-waqt li fl-2006 Malta kienet fil-102 post fid-dinja fil-klassifika ta' kemm hu faċli tagħmel negozju magħhom, illum telat għat 80 post, titjib ta' 22 post. Iżda r-rapport jinnota affarijiet pożittivi oħra f'Malta, fosthom il-governanza. Malta għandha governanza b'saħħitha u l-livellu li ta' stabilità politika intqal fir-rapport tal-esperti li jiffokaw dwar il-Mediterran.